Kellima oħra matul is-sessjoni speċjali tal-Kunsill Ġenerali f'Għawdex kienu qatt ta' kunsilliera Ewropej tal-Kunsill Ġenerali. Fosthom il-President tal-Kumitat Reġjonali ta' Għawdex Paul Buttigieg li qal li hemm bżonn li kulħadd isaħħaħ l-impenn tiegħu biex jara li l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista jasal aktar għand in-nies. Minnaħa tiegħu rappreżentant distrettwali għal Għawdex Paul Dimek qal li wasal iż-żmien li nibdew inħarsu lejn l-isfidi li Għawdex se jsib ma' wiċċu fis-snin li ġejjin u kompla li l-oppożizzjoni għandha taħdem biex tara li Għawdex reġun ikun imnaqqax fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. Is-Sindku ta' Kerċem Mario Azzopardi faħħar il-ħidma sfiqa li jagħmel kunsill lokali mmexxi mill-Partit Nazzjonalista biex jara li wiċċ il-lokalità ikompli jinbidel għall-aħjar. Karl Buttigieg, kunsillier lokali fil-Qala, qal li anke hawn il-kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista ma jħarsux lejn kuluri, iżda jaraw l-ewwel u qabel kollox l-interess ta' residenti kollha. Il-kunsillier lokali fix-Xara Kevin Kutajjan qal li meta Edi Fenekadami kien qal li sewwa jirbaħ żgur wieħed irid jifhem li dan jista' jsir jekk naħdmu flimkien propju kif irid il-Partit Nazzjonalista bit-tema ta' dan il-Kunsill Ġenerali. Il-minority leader fil-Munxar Damien Spiteri tenna talba ta' ħafna li l-Gvern Laburista jkollu pjan aktar wiesa u fit-tul għal ħtiġijiet ta' Għawdex u Lawċin. Is-Sindku ta' San Lawrenz Noel Formosa fakkar kif deċiżjonijiet taqlin li ħal Partit Nazzjonalista fil-passat waslu biex Lawċin qed jgħixu aħjar bħal meta din il-gżira taħt it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi kienet iggarantita 10% tal-fondi miksuba mill-Unjoni Ewropea. U l-Viċi Sindku ta' Insilem Kevin Kawki qal li hemm bżonn li l-Gvern jiddedika aktar riżorsi lejn Għawdex bħalma dejjem għamel Gvern Nazzjonalista u mhux iħalli lil din il-gżira b'xejn billi għadu m'għamel l-ebda proġett ħlif li għadda l-Isptar Ġenerali lil privat.